Il-ħamis fil-ħaxija ġit inaugurata it-tini darbjorn Bjorn, Bil-kanzunetta uffiċjali il-mirakli jisiru inna ta' bidwa ċerimonja li rat l-inaugurazzjoni ta' din id-dar li setilqa il-qa fiħdana pazjenti b-mart neurologiku li kunu jeħtieġu kura u attenzjoni l-ħinkollu. Din id-dar setilqa fija sa' 30 pazjent bl-ELS jaw neurologiċi joħra li sejna għdu ma' 13 il-persuna li diġaħet l-kura fl-ewel dar fħal-ormi. F-messagġ rekordjat mill fundatur ta' LS Malta Bjorn Formosa ġi spiegat il-vjaċ xejn faċli li wassal biex jitlesta xol fuq din id-dar. Semma l limitazzjonijiet minħabba l-pandemija u żieda fil-prezzijiet tal-materjali li jolew minħabba l-gwerra fl-Ukrajna, iżda li minkija kollox, din l-ħolma xorta sare -real saret realta. L-inaugurazzjoni saret fil-prezenza tal-Prem-ministru Roberta Bela li deskriva l-proġett pala prova ta' dedikazzjoni, servizz u dinjita. F'indirizz tal-okkażjoni il-Prim Ministru nota kif proġett bħal dan huwa riżultat ta' ħidma kollettiva ta' bosta persuni biex aktar nies bi fħajetom f'ħajjithom igawdu minn kwalità ta' ħajja ħjar. Illum hija tawnek fostkom biex inwassal messaġġ ta' appoġġ, messaġġ ta' sosten għalikom kollha imsieħba fi proġetti illi jgħinu persuni bis sfidi biex ikunu jistgħu jgħinu ħajja ħjar ġewwa l-komunitajiet intom il professjonisti intom il-ħaddima, li bġest jew kontribuzzijwi tamlu il-ħajja ta' persuni oħra aktar faċli. Is-servizz bla qis li tagħtu huwa akkumpanjat minn appoġġ li tajna u -natu li ridun nibqgħu nagħtu bħala gvern li jrid ikun Fl-isfond ta' diversi kisbit soċjali, il-Prim-ministru semma l-importanza li il realtajiet li jimbidlu żminijiet biex jissaxħaħ li kun wetta. Dr. Abella semma zjeda fil-Kerers Grant u diversi ftemiet soċjali li jisiru mal-privat biex aktar persuni ikunu jistaw jiexu b'mod indipendenti fil komunità Pala gvern nibqaw nemmu sħiħ li biex inkomplu nsaxħu il kwalità tal-ħajja ta' irridu f'tejmiet soċjali mudell ta' sħubija bejn il-gvern fuq naħa u s-soċjetà fuq in l-oħra. Dan huwa mudell b'saħħtu fejn dawk mis-settur privat jersqu u qudiem u prattiċi favur il-kura u favur il ħarsin ta' nies Tul iċ-ċerimonja tkellem ukoll fost l-oħrajn ir-raġel ta' residenta li kienet toqgħod f'dar Bjorn fal u li ħalli din id-dinja f'awissu li għadda diskors emozjonanti ta' raġel li ġarrab u jifem l-uġieħ li ġipmijaw dan il-mart, fisser lajnuna li t f'dar f'darbjorn pala imprezzabli u t-kellem dwar id-dinjita li għatu l-ħaddima li residenti f'din id-dar. Intant, LS Malta għaddeja bil-proġett Darbjorn Respite biex jgħin aktar pazjenti b'kura temporanja. L-appellu biex fl-24 ta' settembru li ġej, t semu fil-maratona ġbir ta' fondi bris l-ELS Malta biex jkomplu jġumajuna dawn il-pazjenti.